Din il-Knisja fuq ix-xeluk tal-Berġa ta' Kastilja hija dedikata lil Madonna tal-Vittorja biex tfakkar ir-rebħa tal-assedju l-kbir f'Settembru 1565. Kienet l-ewwel knisja fil-Belt u servit bħala Knisja Konventwali tal-Kavallieri sakemm tlesta l-Konkatedral ta' San Ġwan. Skont xewqa tiegħu il-Gran Mastru Jean de Vallet indifena hawnhekk għalkemm snin wara l-fdalijiet tiegħu ittieħdu fil-Konkatedral. Fi ftit ta' snin il-Knisja tkabbret f'fażijiet differenti u żżejnet b'diversi xogħlijiet artistiċi fosthom is-saqaf li tpitter mill-artist Alessio Erardi u juri episodji mill-ħajja tal-Madonna. Il-Knisja tal-Vittorja tinsab taħt il-ħarsien tal-għaqda mhux governattiva din l-art ħelwa li rrestawrata u hija impenjata li żomma fl-aħjar kundizzjoni. F'dan l-isfond storiku u artistiku mill-isbaħ kull nhar ta' tlieta fin-nofsija ta' wara nofsinhar qed tittella inizjattiva kulturali għal kulħadd fil-Knisja tal-Vittorja. Il-Fondazzjoni Barocco qed torganizza kunċert ta' mużika klassika varjata, kull ġimgħa bi stil u artisti differenti. Wieħed mill-kunċerti ta' dan ix-xahar sar mill-baritonu Ken Xikluna, akkumpanjat minn Ramona Zammit Formosa fuq il-pjanu. Barokka sar moderna fejn tindaq pereżempju anke mużika mill-movies, mill-films, mużika varjata ħafna ikonna kemm mużikali biss. Pereżempju bil-kitarra inkella jkollna kant akkumpanjata mill-pjanu. L-organizzaturi qegħdin iwedu esperjenza sabiħa għal min jattendi kemm mill-lat mużikali kif ukoll minħabba l-post fejn qiegħed isir. Mhux biss qed tisma' l-mużika imma tkun qed tesperjenza xi ħaġa esperjenza verament sabiħa li naħseb li kulħadd għandu bżonn dik il-ħaġa ta' mistrieħ fejn inti tinqata' mid-dinja u tħossok daqsxejn fil-paċi. Il-kunċerti li jtulu madwar 50 minuta l-wieħed se jibqgħu għaddejjin sa Mejju.